Denilson Briffa, żagħżugħ ta' 19-il sena minn San Ġiljan li jgħix il-Gżira, tilef ħajtu f'inċident traġiku bil-mutur. L-inċident seħħ il-ħamis tard filgħaxija l-ħabta tal-10:30 fi triq Birkirkara f'San Ġiljan, meta xi raġuni żagħżugħ skidja u tilef il-kontroll tal-mutur ta' tip Yamaha li kienet isuq. Iż-żagħżugħ kien jaħdem bħala delivery man mal-Mams Pizzerija u mifhum li fil-ħin li seħħ l-inċident kien sejħu l-mutur lura x-xogħol biex jirritorna d-dar. Raġel li ra xena ta' tkexkix innota u kiteb fuq Facebook li mal-art kien hemm ħafna dmija u li d-daqqa tant kienet kbira li l-vittma tarma l-50 metru l-bott minn fuq il-mutur. Il-pulizija ġiet informata bl-inċident minn telefonata li għamlet persuna li kienet vettura fl-istess triq u rat lil ġuvni mixħut mal-art. L-investigazzjonijiet sal-pulizija biex jistabbilixxu x'wassal għall-inċident bdew mal-ewwel u rapporti fil-medja qalu li mhux esklus li ilma bis-sapun li ħareġ fit-triq seta' kien fattur li wassal biex iż-żagħżugħ jiskidja bil-mutur. Fuq il-post marret ambulanza b'tim mediku mill-Isptar Mater Dei, iżda sfortunatament it-tabib Jonathan Joslin mid-Dipartiment tal-Emerġenza iċċertifikah mejjed fuq il-post. Kienu bosta dawk qrib ta' Denilson li qamu maħsuda bl-aħbar pali kieku ma setgħux jemmnu b'dak li qed jaqraw fuq il-midja soċjali. Fuq Facebook dlong bdew jinxterdu messaġġi ta' diqa kif ħafna spiċċaw bla kliem li ħajjet iż-żagħżugħ kellha tintemm f'qasir il-omor. Inxteret ukoll wieħed mill-aħħar stessi li ħaż-żagħżugħ li kellu jkun propju mal-mutur li temlu ħajtu. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Claire Staffraġ Żammit li ħatri diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li appuntat. Denilson huwa t-tmien vittma ta' inċident ta' traffiku fatali matul is-sena.